Giovanni il-Battista, skont il-lingwa oriġinali il-Grek tal-Vanġelu, uża il-kelma metanoia meta kien qed isejjaħ is-semmija tiegħu għall-indiema sabiex iwittu t-triq tal-mulej u jiddrittaw il-modijiet tiegħu. Ġesu stess aktar tard kien juża l-istess kelma metanoia illi s-soltu tiġi maqluba għal-Malti bħala indiema jew għall-Ingliż bħala repent. Iżda xi ħaġa kruċjali tintilef meta dil-kelma tinqaleb għal-Malti b'dan il-mod. Noia tiġi minn erq Griek illi jfisser il-moħħ, il-menti. Meta għandha dawn it-tifsiriet, biddel, aktar għoli u lilin. Meta noia allura jidher illi tfisser ġib bidla fil-menti tiegħek, tlaħħaq lilin mill-menti tiegħek tas-soltu. Infetaħ għal realtà aktar għolja. Infetaħ għal menti usa illi jiġbor fih ukoll il-menti tiegħek tas-soltu. Dan kollu huwa kruċjali. Iżda ma nindunawx bih meta nisimgħu biss bil-Malti il-kelma indiema flok il-kelma oriġinali bil-Grek metanoia. Min kien qrib ta' Ġesu fil-Palestina u kull min sinċerament ifittex lil Alla minn dak iż-żmien s'issa, x'aktarx ikun jaf illi l-aktar parti ġenwina tiegħu innifsu hija preżenza qaddisa għall-aħħar, iġbija u x-xebħ ta' Alla li hu bħal kull bniedem mibni minnha. Iżda Giovanni il-Battista u Ġesu kienu qed juru lis-semmija tagħhom illi qalbhom u l-menti tagħhom kienu twebsu bħal fossili. Il-menti tas-soltu tagħhom, il-consciousness tagħhom, wasal biex inqata' minn dik il-glorja tax-xbija u x-xebħ ta' Alla fihom infushom. Kienu aljenati minn dak illi huwa l-qofol jew l-essenza tagħhom stess bħala bnedmin. Ma tantx trid ħsieb wisq biex tasal u tinduna illi aħna l-bnedmin tal-lum għad għandna l-istess problema. Il-messaġġ ta' Giovanni u Ġesu għadu jott fuq li jott għalina llum. Is-soċjetà moderna u l-ambjent naturali it-tnejn jiġdu għall-effetti ta' din l-aljenazzjoni. Il-messaġġ tagħhom huwa dan: għamel bidla fil-menti tiegħek, tlaħħaq lilin mill-menti tas-soltu tiegħek. Iftaħ qalbek, iftaħ il-jien tiegħek tas-soltu. Infetaħ lejn realtà aktar għolja. Għejx b'mod illi tinkixef il-glorja illi hija ġbija u x-xebħ ta' Alla wirtek, il-jien ġenwin tiegħek. Dan il-jien ġenwin tiegħek huwa r-rabta tiegħek ma' Alla, ma' għajrek u man natura. Iżda inti inqetajt minna. Ġesu jgħinna sabiex nirċievu l-Ispirtu Qaddis ħanejxu bidla tal-qalb bħal din, sabiex inwittu fina nfusna u fostna it-triq tal-mulej. Sewa sew dik kienet il-missjoni tiegħu. Kien għalhekk pereżempju illi meta Pawlu kiteb u talab bil-ferħ u mħabba lill-Filippin, l-aħjar illi seta' jitlob għalihom kien illi jkollhom is-slim u li jintlew bil-frott li jiġi permezz ta' Kristu Ġesu għall-glorja ta' Alla. Ejjew nisimgħu din it-talba antika Biżantina. O dawl ta' serenità li jiddi fis-sissien ta' dak li jien. Ħudni fik, wassalni lilin minn nases tas-sensi u l-barra mit-toroq imħabbla tal-moħħ. Eħlisni mis-simboli u mill-kliem ħalli nkun nista' niskopri dak li l-kliem jippruvaw juru. Il-verb mhux mitkellem. Fid-dlam li jaħbi s-sisien
ta' dak li jien.